Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Grazzi għall-intervent tal-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Union tal-Allima l-MUT u l-Kulleġġ MCAST laħqu ftehim dwar il-mod kif għandhom jimxu l-qudiem fi trattattivi biex jingħalqu negozjati dwar il-ftehim kollettiv tal-Allima fil-gradi akademiċi. Fuq il-website tagħha l-Union qalet li kien hemm laqgħat intensivi fl-aħħar ġimgħat biex jiġu eliminati differenzi bejn iż-żewġ naħat u jħaffu negozjati għal ftehim kollettiv ġdid. L-MUT teniet li progress sinifikanti issa ntlaħaq u l-MUT se tiltaqa' mal-Allima fil-gradi tal-letturi nhar it-tlieta li ġej biex taġġornhom dwar dan. Laqgħat simili ma' gradi oħrajn ta' Allima se jsegwu. Għal dan il-għan il-Union ħabbret li se tissospendi d-direttiva dwar il-marki tal-istudenti b'effett mit-3-30 ta' Jannar. It-taħdidiet għal qbil ilhom għaddejjin wara li saħansitra studenti tal-MCAST anke ħarġu mill-klassijiet f'sinjal ta' protesta kontra l-azzjonijiet industrijali fil-kulleġġ li ħallewhom imħasbin. Fid-dawl ta' dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni minkejja li jirrispetta l-awtonomija fl-MCAST intervjena u offra l-assistenza tiegħu biex jiġu konklużi dawn in-negozjati.